Sawa, u inti ħadd minn dil-Pinjon Colorado, x'għamilt xrob ta' kilta? Xrob tal-Pinjon Colorado, u ġejt ħażin ma tajt. Le, ma ġejtx ħażin, ġejt fis-sakra. Fis-sakra ma taf kif ma jien drajt li l-pjanti xi kultanti jagħmlulek hekk. Qawwija. U qed ħammur nistrieħ. Ħammur fuq il-ħemok u bdejt noħlom illi kien hemm huma jgħidu la pjanta tal-imħabba. Din li tejn fl-imħabba. Di l-Pinjon Colorado. Le, pjanta oħra li bdejt noħlom. Planta dell-amor jgħidula. U bdejt noħlom u qomt, qed ħammur mixja. Ħammur naraxaw jiena. Mad-dawra. Da fil-ħolma? Le, issa qomt issa mill-ħolma. Stambaħ mill-ħolma u mort nimxi u qed ħanilbes zarbun, qed ħanilbes il-boots. Issa għad jiena drajt nimxi fil-foresta ħafi u qed ħanilbes il-boots. U niftakar it-teacher tiegħi kienet qalt li illi hemm post illi nġabru fih spirti tajbin kienet semmit li u sadak iż-żmien għalija dik kienet dinja oħra ma kontx għad nitallim tisma' xi fil-verità xi fisser spirtu tajjeb. Fimta xina ġejt mid-dinja minn Malta tlaq ġal-foresta u di mentalità oħra, ma kienx hemm bridge. Allura spirti tajbin. Forsi nsibu dan l-spirti tajbin. U kelli xrajt kristalli għalihom biex nitfaħam fil-foresta, għalt li morru mixja, għalt li nsiblek post fejn bażikament tħossok tajjeb eventualment, dak spirtu tajjeb. U kien hemm pat, u ma kelli xabti timmur fej kien klirjat, u li għalt li jisma' biss issa kien kbir fej kien klirjat. U għed ħammur, ħanidħol għaw ġojen. Tħalt, u niftakar ħabib tiegħi minn Iquitos li kont għamilt ħabib miegħu u kien bniedem interessanti għax kien jitraffika id-droga meta kien żgħir u kien jgħidli x'kienu jagħmlu u mbagħad issa spiċċa jaqra l-Bibbja, għandu familja u veru bniedem tal-ġen u kien qalli bi-storja fejn jekk tidħol ġa foresta jew tmur fejn tmur dejjem itlob permess qabel ma tidħol ġal-foresta u offri xi ħaġa. Kien qalli bi-storja fejn xi ħadd memnux, kien dan il-wieħed kien ma' healer, din l-istorja ma nafx jekkux veru għax imma hekk qalli kien qiegħed ma' healer dan il-bniedem u qallu sma' jekk deħlin f'dan il-muntanji itlob permess għax ma toħroġ ħaj minha. Dan ma mnux ħada biċċajt u qalli li l-għada ma qamx minn hemm. Ma qamx miet. Miet. Mhux intelef ġifieri. Le, miet. Stroke heart attack xi ħaġa. Da miet. U jiena ftakart u kelli l-mapaċċa fuqi, kelli tabak tal-ġungla. U jużaw ħafna biex jagħtu offerti lill-pjanti u biex jitolbu bih u jiena niftakar it-telisma dieħel ħuħsiebi daw kienu l-kliem il-foresta. Uqbat miexi u nara del-pjanta konti noħlom fuqa. Tara nara, istrax kombinazzjoni. Komplejt miexi, ħarist lura u rajta il-pat, bomba. Għamilt jisu xi 3 passi, bist siġra, u f'daqqa waħda nara il-foresta jisa tagħlaq fuqi. Da bil-lejl u Le, dan xi nofsinhar. Għalet, għadna taħt id-dal ta' xemx. Xemx fulon. U għed, jisa tagħlaq il-foresta u għed ħammur lura, inħares lura, u l-pat ma naraħi xemjien. Ma stajt nara pat. Issa, ma konċ fis-sakra, ma konċ stordut. Kienet għaddiet lek dik is-sakra. L-effett kien għadda, ġejfti, ħarist lura, għed forsi għaddejt minna, bat nimxi, forsi għaddejt minna, għed ħanimxi mal-intuition tiegħi. Forsi għaddejt minna, u f'daqqa waħda nirrealizza illi jien mitluf. U dak kien, sadan it-tan kont imxejt. Teżisti xi strateġija u xi tattika la darba xi ikun mitluf dik ix-xorta ta' foresta li dimmaġna hija foresta densa ħafna li l-viżibilità hija pjuttost akkorċjata. Jien li nissuġġerixxi wara din l-istorja li tiqafhem.
ma tagħmel xejn iktar. Ma tagħmel xejn iktar? Għax hemm fejn tkun mitluf, inti tkun l-iktar post viċin. Jekk ħataqbad miexi. Ma x'imkien titmur, musa tibqa' hemmhekk għal omrok. Skont ifimni, jiena hemmhekk hekk irrealizzajt la naf jekk inti qiegħed ħdej in-nies sewwa, jekk pereżempju taf illi jien naf kwart 20 minuta għal bot minn hawn hemm in-nies. Tkomplix miexi għax ma tax fejn sejjer. Sewwa. Iqaf hemm. Fit-tama li n-nies jgħidu kienu eltin. Fit-tama li n-nies jisimgħuk forsi tajja, teħe kien hemm wieħed eltin hawn minn għalina. Fejn qiegħed kif għadu ma ġiex lura d-dar. Sewa, ġieli, inti mhux dik il-ħaġa għamilt, inti speċi l-istrateġija tiegħek kienet. Le ma kellix strateġija. Paniku. Panikjajtu jiena qbad ħanimxi mal-intuition forsi. Imma hemmhekk. U l-ewwel xokk li kelli kien li jien nirrealizza li qiegħed mitluf. Mela tlaqna.